jiena id-dan u l-moro triq kanun. Kellu jgħidha, imma nilqawkom ma triq tagħna altri. Ah, triq il-kanun! U propju Kenin Road jisima' Kenin Road. Għax fiha jkun hawn il-kanuni. Kien hawn. Għax hawnhekk fejn illum il-ġurnata hawn il-bank qabel. Qabel kien hawn fabrika tal-ġuż, imma qabel kien hawn il-Canada Dry. Araw rikrab ta' Canada Dry. Nixorbu jien, għax għandi bżonnu aktar minnhom. Xi ġmiel, kuntenti u ħfief bil-glamour sugar free tal-Canada Dry. Jien bdejt nixorbu kuljum. Dan il-glamour ta' Canada Dry verament bla zokkor. Tajjeb biex tirqa' jew għaddi diabetiċi. Stazel il-min jifhem ħalli ta' sigura ruħek. Xi ġmiel, kuntent u ħfief. Intom taħsbuha bħali. Issa, il-Canada Dry kienet post kanu biex jispara anti-aircraft. Tajjeb biex meta jkunu ħajjiddajvjaw biex jagħmlu l-ħsara l-għadu, kienu jisparawlhom u kien hawn kanun proprju hawnhekk. U llum fit-triq tagħna ħankun qed induru ftit kanuni li għandna f'Malta li għamlu issa. Mela jgħetaw. U jekk niftakar sew meta kont żgħir kien hawn il-kanuni. Ma nsomma mhux fuq il-kanuni ħanitkellmu, ħanitkellmu dwar il-qniepen dawk hemm fuq. Mela kien hawn kanun illi ħallu wara jew it-toroq wara l-assedju l-bit. U li għamlu dewbuħ u fl-1748 sal-1700 insomma sena wara 49 rinna xilhom joħol u dawk il-qniepen minnu. Kontu dan fuq minnu għamilna qniepen ukoll minn kanun. Veru, kanun għamilna. Aħjar qampena minn kanun, aħjar qampena minn kanun. Grazzi. Normali. Insomma, veru normali. Għaliex? Għax kam metal, So, biex ma jinħadix. Imma il-kanun joqtlok u dak joħdu l-egrażek. U dan huwa il-kanun ta' mit-tunnellata illi meta nstallaw fl-1884 u dak iż-żmien kien wieħed jekk mhux l-ikbar kanun li kien hawn. Għandu range ta' 8 mili u biex tellaħhom il-bajja sa hawnhekk damu 3 xhur. Hemm oħor bħalu ġibilta. U dan ta' hawnhekk huwa il-Bowforce gun. Illi kont isibu Bill Force, Bow Force, fi żmien il-gwerra niċċajta tajjeb. Daw, dali qegħdin taraw hawnhekk, qegħdin bħalissa fil-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra, u kont isibu ħafna fi żmien il-gwerra x'kien dak il-kanun li jipproteġina kontra l-attakki bl-ajru tal-Ġermaniżi u Taljani. U l-Mużew Marittimu għaw xalata ta' kanuni, dan huwa kanun speċjali għax huwa wieħed mill-aħħar kanuni għaw iktar, imma dan għandu l-arma hawnhekk hekk it-tarawa tal-flotta navali Franċiża. U eżatt kif għamlu bil-qniepen għamlu l-istess ħaġa bil-kanuni. Fil-fatt sas-sena 1850 kien baqa' ħafna minn daw il-kanuni għaw Malta u r-Royal Navy Ingliża ddeċidiet li tagħmilhom kollha bollards. U iktar ma bdiet tikber in-Navy iktar kellhom bżonn minnhom daw il-bollards biex jolbtu il-bċeċ tal-baħar tagħhom jekk ħarsu dawra titwila hawnhekk max-xatt kollu tibqa' fejn anke l-isla u l-kalkara ħassib ħafna minnhom xerda ma' Malta u għawdex. U hawnhekk qiegħed fejn wieħed minn erba' kanuni, oriġinarjament kienu sitta, dan huwa it-38 tan Kenin, kanun ta' 38 tunnellata li jinsab fil-forti ta' Dellimara. Mhux ħafna nies raqhom dawn il-kanuni għaliex il-forti tinsab magħluqa, iżda grazzi għal Matthew Balzan minn Heritage Malta ġabna naraw dawn il-kanuni. Daw il-kanuni huma uħut mill-aħħar li qatt għandhom il-mekkaniżmu kollu anka qed armati u muntati li qatt jeżisti fid-dinja. U sa fejn smajna aħna qatt ma ġew użati fil-gwerra, imma kienu jkollhom xi test rounds matul is-sena. U ma nistgħux jekk qed insemmu l-kanuni ma nsemmux il-kanuni li hemm il-belt, il-kanuni tas-salut li f'nofsinhar u fl-erba bum! U anke f'xi festi għatu s-salut. U wara ħafna kanuni tippaċi. Ekku, u devozzjoni u kolli l-kuċizzjoni. Sa dili għattara unnek il-vara,
res u għax kienet t-tirkef t-tidja, fimt? Uġabu għawnek. U tajf il-għajdu, il-li biex nagħu kol ninsalmu l-ħbib tagħna ta' Santa Venera Mario, ta' nafta mill-informazzjoni, Mario Coleiro. U għalina. U għaluli illi għawnek u kollej li t-il-konċezzjoni ġu kol jamlu ċelebrazzjoni u d-dim din l-istatwa. Għalli mess.